Il-ħadd it-tajjeb. Illum 14 ta' Novembru, it-33 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fl-okkażjoni ta' Jum it-Tifkira fejn qed infakru t-tmiem tal-ewwel gwerra dinjija u nsellmu l-vittmi tal-gwerer kollha madwar id-dinja. Jogħġobkom bil-wieqfa. Alleluia.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Aziz Eccellenza il-President tal-Repubblika, Signora Vella, Onorevoli Prim Ministru, Signora Bela, Deputy Speaker, Prim Imħallef, Signora, membri tal-Maġistratura, Ministri, il-Kap tal-Oppożizzjoni, distinguished guests. Illum iltqajna biex namlu dover li kull sena jtaqlilna l-qalb tagħna li niftakru dawk li ħallew ħajjithom fil-konflitti li huma parti mill-istorja tagħna, parti mit-traġedja tal-umanità. Fil-bidu ta' din il-quddisa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm fil-qalb tagħna ħafna drabi jibqa' jkun hemm dik iż-żerriegħa li jekk ma nagħtux kasa sew tikber f'elementi ta' gwerra li biha nkissru xulxin. U li tagħha huma vittmi dawn in-nies li qed infakru llum. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agibus tibi propter maniam, gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite,
Dominus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, quis sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax lina sħiħa u bla tmiem tinsab fli dejjem naqdu lilek li minnek jiġi kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Daniel. Dak iż-żmien iqum Mikil il-prinċep il-kbir, dak li qiegħed fuq ulied il-poplu tiegħek. Imbagħad jiġi żmien ta' għawġ li qatt ma jkun der ieħor bħalu. Minn mindu ġens kien ġens sa dak iż-żmien. Imma jkun żmien li fih il-poplu tiegħek jinħeles. Dawk kollha li jkunu stabu miktuba fil-ktieb. U ħafna minn dawk li huma riqda fit-trab tal-art jistemħu min għal ħajja ta' dejjem u min għal għajb u l-istmerrija għal dejjem. Il-bnedmin bil-għaqal ikollhom fuqhom dija bħal dik tas-sema. U dawk li jkunu waslu il-ħafna fis-sewwa jkunu jiddu bħal kwiekeb għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Salm sponsorjali. Ħarisni o Alla għax fik jien nisken. Mulej, int sibt is-sem tal-wird u r-risq tiegħi.
inti żomm fidejk xortija, inti nżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fl-iminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni u Alla kien ek tifraħ qalbi u titħenna ruħi u ġismi kol jistreħ fil-kwiet. Għax int ma tlaqnix fil-imwiet, ma tħallinix il-maħbub tijak jara l-qabar. Ħarisni u Alla għax int tallimni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-imintek. Ħarrisni u Alla għax fik. Reading from the letter to the Hebrews. Every priest stands day after day at his service, offering again and again the same sacrifices that can never take away sins. But when Christ had offered for all time a single sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God, and since then has been waiting until his enemies would be made a footstool for his heel. For by a single offering he has perfected for all time those who are sanctified. Where there is forgiveness of these, there is no longer any offering for sin. The word of the Lord. Thanks be to God. Vigilant at all times and pray that you have the strength to escape the tribulations that are imminent and to stand before the Son of Man. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelium Qaddes skont San Mark. Gloria lilek, F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu wara jiem ta' dwejja kbar ix-xemx tiddallam, il-qamar jitlef id-dija tiegħu, il-kwiekeb jibdew jaqgħu mis-sema u l-qawwiet ta' smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bniedem ġej fi sħab qawwa kbira u bi glorja. Mbagħad jibgħat l-anġli biex jiġbor flimkien il-maħturin tiegħu mill-erba' tirjieħ, minn tarf l-art sa tarf is-sema. Mis-siġra tat-tin tal-mudin il-parabola
Meta l-fera tagħha tirtab u tarmi l-weraq, intom tintebħu lis-sajf fil-qrib. Hekk ukoll meta taraw dan jiġri, kunu għafu li hu fil-qrib, fil-bieb. Tassew ngħidilkom li ma jgħaddix dan in-nisel qabel ma jiġri dan kollu. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Dwar dak il-jum u s-sija ħadd ma jaf meta se jaslu, anqas l-anġli fis-sema u anqas liben, ħadd ħlief il-missier. Il-kelma tal-mulej. Is-sema u l-art jgħaddu, imma kliemi ma jgħaddix. Is-silta li għadna kemm smajna mill-Vanġelu ta' San Mark kap 13 hija silta fejn l-Evanġelista jagħtina ħjiel ta' diskors intimu ta' Ġesu ma' 4 mid-dixxipli tiegħu. Pietru, Ġagbu, Ġwanni u Indri. Għat il-kapitlu 13 hekk jibda billi jgħidilna ftit li ħaq lil dawn l-4 biss fuq l-għolja taż-żebbuġ li tħares lejn Ġerusalemm, qagħad bil-qiegħda bħalma jgħallem kull għalliem u fetaħ qalbu magħhom. U id-diskors li ġibilna fil-kapitlu 13 u parti minnu għadna kemm smajnieh fil-Vanġelu tal-lum jitkellem fuq it-tmiem tal-affarijiet, it-tmiem ta' Ġerusalem, it-tmiem tad-dinja kif nafu aħna. B'xi mod kull wieħed waħda minna nagħmlu din l-esperjenza personali mhux għax maġġlin fil-punt tal-mewt. Meta jgħaddi kollox. U bħalma jħobb jgħid il-Malti rieħ ta' sija inaddaf qiegħa. U hemm qawl ieħor għaref ħafna nħoss jien li l-kefen m'għandux but ma tieħu xejn miegħek. Dak kullu li għandek inkluż id-dejn tħallih il ta' warajk. Miegħek tieħu dak li tkun għamilt f'ħajtek mal-proxmu. Illum inġbarna hawnhekk quddiem l-ogħla awtoritajiet tal-Istat biex nagħmlu dak li nagħmlu kull sena u niftakru f'ġenerazzjonijiet sħaħ li raw it-tmiem ta' ħajjithom ħesrem minħabba id-deċiżjonijiet ta' ħaddieħor, l-inkwiet bejn il-popli u l-kefrija tal-bnedmin. Illum mhux biss insellmu t-tifkira tagħhom, vittmi innoċenti, kull meta mmur f'wieħed mill-ċimiteri li għandna madwar pajjiżna bħal-memm f'tant pajjiżi oħra tal-vittmi ta' dawn il-gwerer. Qalbi tingħata sar meta nara kemm kienu żgħażagħ ta' età tenera. 18-il sena, 19-il sena, 21 sena, 25 sena. Ġenerazzjonijiet li fis-seklu 20 inqerdu.
L-umanità stess bdiet teqret lilha nnifisha. U għaliex? U minn fejn ġie da kollu? Jekk il-mulej fil-Vanġelu tal-lum li huwa l-aħħar wieħed qabel niswiċċaw is-sena liturġika l-ħadd li ġej bil-festa ta' Kristu Re, ikellimna fuq it-tmiem tal-affarijiet biex jgħallimna kemm hi prezzjuża il-ħajja. Għaliex jekk kollox jgħaddi, imma sakemm jgħaddi, jien għandi d-dover, ir-responsabilità u l-ferħ li nagħmel dak kollu li nista' biex ħajti tkun ħajja ta' nies li ngawdija ma naħraqiex. Mhux dak li nippruvaw nagħmlu lil uliedna taqax fil-vizzji biex ma teqritx ħajtek, biex ma temmiex ħesrem. Imbagħad ikun hemm minnhom li jintbagħtu għall-qatla mill-istat stess. X'meta taqra it-traġedja tal-konflitti mondjali li kellna fis-seklu 20, imma anke konflitti oħrajn, tan żgħażagħ li minħabba ir-radikalizzazzjoni li ssirilhom, il-brainwashing li jsirilhom, minflok isiru messaġġiera tal-ħajja, isiru strumenti tal-mewt. Xi traġedja din li aħna l-bnedmin għadna niżeraw il-mewt. Minflok nippromovu l-ħajja. U kemm hija qlija dik it-talba li jagħmel is-Salm 15. Int tallimni it-triq tal-ħajja. Mhux it-triq tal-mewt. It-triq tal-ħajja. Waqt li llum inselmu ġenerazzjonijiet sħaħ ta' żgħażagħ, mhux tal-bieraħ, imma anke tal-lum, li nqattlu li jiġu feruti b'mod permanenti, diżabilitati b'mod permanenti, fil-konflitti li ħolqu aħna l-bnedmin. Aħna l-bnedmin. Bin-nuqqas ta' ħila ta' dialogu, bir-reba għall-art ta' ħaddieħor, bl-inġustizzji soċjali li huma l-erq tal-konflitti, bin-nuqqas ta' ġustizzja fit-tqassim tal-ġid tad-dinja, bl-effetti dak kollu li huwa it-kasbir tad-dinjità tal-bniedem, l-isfruttament makabru tar-riżorsi tal-art biex jistanew il-ftit u jibqgħu bil-ġuħ il-miljuni. Dan huwa l-erq tal-gwerra. U aħna meta nfakru l-vittmi tal-konflitti, meta npoġġu l-kuruni quddiem il-monumenti, irridu niftakru f'dik il-mistoqsija ċkejkna imma essenzjali. Jien x'għandi nagħmel? Nisma' lil min jallimni triq tal-ħajja, mhux l-isqaq mudlam tal-mewt. U allura l-għażliet tal-politiċi tal-lum u tal-ġenerazzjonijiet ta' għada jridu jkunu għażliet favur il-ħajja mill-bidu sal-aħħar. Għax mhux il-gwerra biss hija strument tal-mewt. Imma tant għandna żarrijat fil-qalb tagħna li jiżiraw il-mewt. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu lil sit il-ħajja biex iwettaq fil-qalb tagħna żerrijat ta' tama, ta' mħabba u ta' paċenzja. Nitolbu. Nitolbu għal-Qudusija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej wettqu bħala messaġġier tal-paċi u l-fratellanza fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina biex aħna inkunu promoturi tal-ħajja, tal-għoża u r-rispett lejn xulxin, tad-dinjità ta' kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal daw kollha li għandhom għaġġ għall-ġustizzja u li jaħdmu biex tinqeret l-inġustizzja soċjali f'kull pajjiż tad-dinja biex il-mulej ikun il-kuraġġ u l-qawwa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-vittmi kollha ta' kull konflitt, ta' kull gwerra, ta' kull inġustizzja biex int mulej fil-ħnina tiegħek tan-noqom miegħek għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tħenna l-ħutna mejtin, mod speċjali llum għal-vittmi innoċenti tal-gwerer li kisru lilna l-umanità. Ħenna lina. U bil-qawwa tal-ħnina tiegħek għamel li aħna nħarsu lejn xulxin bħal aħwa u mhux bħal edewwa. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lill-kobor tiegħek jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-ena ta' dejjem bi Kristu Sid. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu tal-aġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt, konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. Msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub, kol inxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li se jaħtinna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-aġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dussija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rattil-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rattil-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswielna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċ ta' Kristu. Inroddu ħaj lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-ħadd mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt, hekk kif matul dan il-mument ta' talb illum fakkarna lill-vittmi kollha tal-gwerra. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd